Illum nista' niżvela li hawn persuni li mhux biss qed jgħixu f'garaxxijiet imma hawn min saħansitra qed jgħix f'remissa ta' żwiemel. Stqarrija jibsa li saret mill-avukat Bernard Grech f'intervista mal-ġurnalist Joe Micallef. L-avukat Grech qal illi quddiem l-esplużjoni fil-prezzijiet tal-kirjiet il-pajjiż għandu jibda minnu fih jitkellem dwar din il-kwistjoni taħraq u delikata għaliex anke dawn in-nies kemm familji u kemm individwi jixirqilhom li jgħixu b'mod dinjituż. U qal li wieħed jista' jgħid b'mod oġġettiv li din tal-kirjiet hija problema ġdida li pajjiżna qed jiffaċċja b'riżultat tal-fatt illi kibret id-domanda għal proprjetà f'kull lokalità. Barra minn hekk kibret ukoll id-diffikultà ta' persuni biex jixtru proprjetà tagħhom bir-riżultati li dawn huma kostretti li huma wkoll ikollhom jirrikorru għal kiri ta' proprjetà. Bernard Grech fisser li llum ninsabu fl-istat fejn hawn qatt ta' koppji li meta jmorru biex ibjew il-proprjetà matrimonjali tagħhom għaliex ikunu qegħdin jisseparaw jirriżulta li l-istess proprjetà mhux se tagħtihom l-opportunità li jixtru proprjetà oħra minħabba li l-proprjetà oriġinali ikun fadlilha ħafna dejn fuqha. Dan ukoll qed iwassal biex tant familji u persuni individwali ikollhom jirrikorru għal kirjiet. L-avukat Grech qal li fil-waqt li jifhem li kulħadd għandu dritt illi jimmassimizza l-valur tal-proprjetà tiegħu hija tal-mistħija kif ċerti proprjetajiet f'ċerti lokalitajiet, proprjetajiet tas-sew żgħar u mingħajr kumditajiet bażiċi qed jinkrew għal flejjes kbar. Dan qiegħed jiġri għaliex ħafna drabi qed jirriżulta li min ikun irid jikri ikun rikattat għaliex ma jkollu l-ebda alternattiva oħra.